Il-politika hija l-Università ta' triq, tgħinek tikber personalment għax tpoġġik qrib in-nies. Dan kien kliem id-deputat Peter Mikallef f'intervista li saritlu minn dan l-istazzjon. It-tabib Peter Mikallef beda l-involviment dirett tiegħu fil-politika fl-1996 meta l-ewwel darba kkuntesta bħala kunsillier tal-Kunsill Lokali ta' Ħażebbuġ Raħal Twelidu. Staqsejni ħalli xażel li jaħdem mod attiv fih dan il-Partit Nazzjonalista. Il-prinċipji tiegħi dejjem kienu favur il-Partit Nazzjonalista barra minn hekk qabel 1987 għadejt minn żmien diffiċli ħafna biex studjajt u anke biex dħalt università u il-Partit Nazzjonalista dejjem offrili l-aħjar opportunitajiet biex inkompli nistudja l-istudji tiegħi anke fl-università. Fi kliem it-tabib Mikallef, il-politika toffri sodisfazzjon kbir għax permezz tagħha l-individwu jkun jista' jagħti kontribut lis-soċjetà. U semma l-ħidma tiegħu fi żmien meta kien kunsillier, meta kien ħadem biex itejjeb l-ambjent tal-lokalità ta' Ħażebbuġ u jqanqal iktar kuxjenza dwar is-saħħa fost iż-Żebbuġin. Dan huwa eżempju wieħed biss tal-mod kif Peter Mikallef jaqqat il-ħajja medika mal-ħajja politika tiegħu. Fil-fatt dan l-element mediku jispikka wkoll fil-ħidma tiegħu bħala deputat nazzjonalista, hekk kif sa mill-2010 s'issa Mikallef okkupa l-kariga ta' assistent parlamentari fih dan il-Ministeru tas-Saħħa u semma kif dan ix-xogħol jippermettilu jaħdem biex jgħin fl-iżvilupp tas-servizz tal-kura primarja u servizzi oħra offruti għal ġid tal-pazjent. L-isservi bħala politiku taqdi numru ta' dmirijiet oħra fosthom il-professjoni ta' tabib żgur mhix xi ħaġa faċli. Għalhekk staqsejna lil Peter Mikallef kif il-politika għajnitu fl-iżvilupp personali tiegħu. Politika iżommok iktar viċin in-nies, allura ngħid għalija li tkun fil-politika li n-nies jgħallmuk biex ngħidu għajdika l-Università ta' triq li tibqa' titgħallem mill-esperjenzi tagħhom u kull ġurnata hija differenti minn oħra għaliex tiltaqa' ma' nies differenti u dejjem jgħallmuk b'esperjenzi ġodda. Fl-aħħar mill-aħħar, dan kollu jsieħeb tajjeb ukoll mal-kwalitajiet personali ta' Mikallef li jaqdi l-professjoni tiegħu bħala politiku bħala tabib biex iservi lil poplu. Jiena nipprova nkun bniedem kalm kemm nista' man-nies nipprova ntihom il-ħin possibbli li ma jkunu jixtiequ. Ovvjament dina tinvolvi sagrifiċċji kbar, imma naħseb li tkun kalm u tipprova tkun għas-servizz tal-poplu hija importanti ħafna fil-politika. Gabriel Ellul, Net News.